Id-Deputat Nazzjonalista Teris Komodini Kakija batet ittra lid-Deputati Nazzjonalisti u fi akkużat lil kap Nazzjonalista Adrian Delijan li qarraq bihom. Komodini Kakija naqdet mad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi f'attakk fil-beraħ fil-konfront ta' Delija. Fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet, Komodini Kakija spiċċat f'barax ta' kritika walli ddeċidiet li tażel il-Parlament Ewropew fi Brussell flok lil Malta walli ġiet eletta fil-Parlament Malti. Wara li reġgħet lura mid-deċiżjoni tagħha, Komodini Kakija bdiet toħodha kontra Adrian Delija u qalet li taħtu tkissru l-kredenzjali u r-reputazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. L-aħħar attakk wasal fitra li batet lid-Deputati Nazzjonalisti u rieta lit-Times. Hija qalet li Delija gideb meta ddikjara li jgawdi l-fiduċja tad-Deputati Nazzjonalisti. Żiedet takkużah li kienu li ħoloq il-problemi fil-Partit Nazzjonalista. Qaltlu li deċiżjoni waħda tfadallu xieħu, dik li jiddeċiedi kif għandu jitlaq minn kap tal-partit. Madankollu qaltlu għażel triq li ma teqritx lill-Partit Nazzjonalista. L-ittra tagħha kienet segwita minn stqarrija li ħarġu d-deputati mill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. Wieħed wara l-ieħor bdew itellu din l-istqarrija fuq il-profili tagħhom ta' Facebook. Fost dawn hemm Claudette Buttigieg u Claudio Grech. F'din l-istqarrija komplew iżidu mal-pressjoni sabiex Delija jwarrab mit-tmum tal-partit. Magħhom ingħaqdet ukoll l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola li fuq Facebook kitbet li stati daqqatit biex Adrian Delija ma jibqax fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista. Qalet li bħalissa l-Partit Nazzjonalista għaddej minn terremot u xejn ma jista' jaqbal l-istess wara l-laqgħa tal-erba'. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.